Baġit li jiskadi. Hekk iddeskriva l-Baġit għas-sena 2019 il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia. Baġit li fi kliemu huwa mimli miżuri kosmetiċi. U jiskadi. Huwa serje ta' miżuri kosmetiċi. Is-seba' baġit ta' Gvern Laburista huwa t-tieni baġit bla taxxi u t-tielet baġit li qed jimmira għal surplus fil-finanzi pubbliċi. Ir-raba' baġit bżieda għal pensjonanti u s-sitt baġit li se joffri childcare b'xejn b'investiment ta' 18 miljun euro, żieda ta' aktar minn 3 miljun euro u 500,000 euro fuq is-sena li għaddiet. Madankollu Adrian Delia qal li dan mhuwiex baġit tajjeb. Dr. Delia, dan huwa baġit tajjeb għalik jew baġit ħażin, mistoqsija diretta, u forsi biex inżid ukoll ma' dik il-mistoqsija qed tgħid li l-baġit fih diversi miżuri kosmetiċi, ma nafx iżidiet fiċ-children's allowance, fil-pagi, fil-pensjonijiet, dawn ma jfissru xejn għalik. Mela. Ġifri, huma tajjeb għall-pajjiż. Sfortunatament. F'dadija ta' negattività iżda mingħajr viżjoni għall-pajjiż, Adrian Delia sejjaħ dan il-baġit bħala aljenazzjoni li mhuwiex is-suċċess tas-surplus. Delia għal dan sigħat biss wara li l-Eurostat ħabbret li Malta reġistrat l-ikbar surplus fl-Unjoni Ewropea ta' kważi 393 miljun euro fis-sena 2017. ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru wkoll li d-dejn ta' pajjiżna naqas b'aktar minn 64 miljun u jinżel taħt il-50% tal-prodott domestiku gross. Iżda Adrian Delia qal illi d-dejn żdied. Jekk inti tara dak illi issa ilu jgħid sena wara sena l-Gvern illi għandna surplus wara l-ieħor, le ma tantx impressjonati li d-dejn tagħna jibqa' jikber. B'reazzjoni għad-diskors ta' Adrian Delia, il-Partit Laburista qal li Delia reġa' kien negattiv u distruttiv. Qal li minn 100 paġna ta' miżuri foqsma differenti, il-Kap tal-Oppożizzjoni ma sab ebda miżura xi jfaħħar fl-ewwel reazzjoni tiegħu wara l-baġit. F'konferenza tal-aħbarijiet, Adrian Delia rrepeta dak li jgħid kull nhar ta' ħadd fil-każini tal-Partit Nazzjonalista mingħajr ma der ta' każ ta' dak li tħabbar mill-Ministru għall-Finanzi. Saħansitra qal li l-Gvern li reġistra l-ikbar surplus fl-Unjoni Ewropea m'għandux pjan ekonomiku. Il-Partit Laburista qal li dan apparti li bħas-soltu kellu żbalji fatwali jew jinjora għal kollox is-sewwa magħruf. Delia jrid isib skop biex jeżisti bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u donnu li l-uniku skop li kien kapaċi jsibu li jkun negattiv aktar minn ta' qablu biex minflok il-mod ġdid li wieħed mar lura għall-ar forma ta' tmexxija negattiva u distruttiva li ma tipproponi xejn.